Wara tliet-tim konsekuttivi jaħrab b'mod totali mill-ġurnalisti f'nofs kampanja elettorali, inkluż wara press call li sejja huwa stess waqt attività uffiċjali, il-ħamis fil-għaxija Robert Abela tfaċċa taħt tinda tal-Labor f'San Ġiljane, fejn hawn tkellem biss fuq dak il qalulu wirġeb għall-mistoqsijiet deskritti minn analisti politiċi bħala relattivament komdi bħal fil-każ tal-attività fit-Tugulju. Din il-laqa li għad-differenza tal-ġimgħa l-oħra fl-isla tmexxija tal-Labor ħasset illi kellha tqiegħed lill-mara tiegħu Lidja Abela Madjulu. Abela spiċċa jitkellem biss fil-bidu u fit-tmiem l-attività biex jagħmel żbalji mill-inqas. Matul din l-attività tkellem ukoll il-Ministru Byron Camilleri li f'diskors qasir xorta waħda kompla ma' narrattiva tal-Labor dik ta' negattivismu partiġġan fejn San Sitra spiċċa jattakka lil kandidati żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista ta' meta l-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li f'din l-elezzjoni qed jippreżenta lil poplu l-iżgħar kandidata. Preżenti fit-Tugulju kien hemm ukoll l-eks segretarju parlamentari Rozjan Kutajjar li però wara l-istidnet lill-eks mexxej laburista Joseph Muscat f'attività tagħha ma tħallitx titkellem minkejja li waħda mill-kandidati żgħażagħ tal-Labor. Intant f'din l-attività li matula kien hemm l-interventi taż-żgħażagħ ġiet imfaħra wkoll proposta tal-Partit Nazzjonalista dik tal-għotja ta' 300 euro lill-ġenituri ta' dawk it-tfal illi jibagħtu lil uliedhom għal attivitajiet ekstra kurrikulari.